It-tnejn fil-għodu beda dejġuri Daniel Zarafa ta' 31 sena minna Durawdex miex libtil tal-avukat Michael Grech fil-lejl ta' bejn l-24 u l-25 ta' Mejju ta' 9 snin ilu. Il-prosekutur Philip Galia Farrugia akkuża lil Zarafa b'ħames kapi ta' akkuża fosthom taqtil volontarju li kellu arma tan-nar fil-pussess tiegħu mingħajr liċenzja tal-Kummissarju tal-Pulizija u li spara arma tan-nar f'post pubbliku. Fil-qorti fil-bidu ta' dan il-ġuri tnej fil-għodu ntqalli l-akkużat ammetta ma' żewġ irġiel li kienu li qatel il-vittma. Żvela li għamel dan għax il-vittma l-avukat Michael Grech kien għaddej f'relazzjoni ma' martu. Fl-2005 l-ispettur Chris Pulucino ġie avviċinat minn żewġ priġuniera li minnaħa tagħhom spjegaw kif l-akkużat tom dettalji ta' kif twetta id-delitt. Evidenza oħra kontra Zarafa hija xhieda ta' Maria Grech, il-mara tal-vittma, li meta ġiet murija disa ritratti differenti mill-ewwel ippuntat lejn ir-ritratt ta' Zarafa u speċifikament għarfet għajnejn l-akkużat. Intant meta konfrontat fil-kwartieri tal-Pulizija Zarafa ta' żewġ verżjonijiet differenti, iżda l-Pulizija konvinċew ruhom li Zarafa kien il-moħħ wara dan id-delitt wara l-verżjoni li ngħatat lilhom iż-żewġ priġuniera li kienu jafu b'din l-istorja. Fis-seduta ta' wara nofsinhar tal-ġuri nstema' recording tal-istqarrija ta' David Zarafa fejn qalli dak li qalu ż-żewġ priġunieri huwa kollu gideb. Iżda meta mistoqsi repetutament mill-Pulizija dwar minn fejn setgħu ġabu d-dettalji ż-żewġ irġiel, l-akkużat instema' jgħid li kien bla saħħa u li ma riċi wieġeb għax kien għajjin. Il-każ imur lura s-sena 2004 meta l-avukat Michael Grech kien għadu kif iparkja l-karozza tiegħu fil-garax li hemm biswit l-appartament fejn kien joqgħod fit-triq Santa Maria f'Marsalforn. Kif wasal ħdejn il-bib tal-appartament fit-tielet sular ġie avviċinat minn żewġ persuni m'għamda wieħed minnhom armat pistola. Hawnhekk il-vittma ġie aggreditu wara ġie mkaxkar fil-garax li hemm taħt l-appartament. Kien hawn li ġie sparat tir minn distanza ta' ftit aktar minn metru fejn l-avukat Michael Grech intlaqat f'rasu u miet fuq il-post. Il-ġuri mistenni jkompli fil-jiem li ġejjin.